iċ-ċelebrant tal-Quddisa tal-lejla huwa r-rettur tas-Santwarju Dun Ġerald Buħaġar. Nixtieq infakkarkom qabel nibdew din il-qudiesa, illum qiegħda wkoll issir il-ġabra għal binij tad-dar tal-Irtieri. Din hija ġabra li ssir darba fix-xahar fejn nitolbukom biex min jista' dejjem joffri tal-inqas 1 euro. B'hekk inkunu nistgħu nħallsu bil-mod l-ispejjeż li qegħdin isiru fil-bini tad-dar tal-Irtieri tas-Santwarju. Il-lejla wkoll magħna għandna il-Father Joseph u l-Father Peter, huma żewġ missjonarji mill-Malawi. Imbagħad anke min irid forsi jkellimhom wara l-qudiesa jista' jagħmel dan fis-sagristija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din l-ikla li l-mulej ħejja għalina. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għammiltna u liet id-dawl. Għamil li għattiżiet ma jaħkmuna id-dlamijiet tal-ħazen, imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. Ġurnata waħda, Eliżew kien għaddej minn Sunem. Hawn kienet toqgħod mara Anja u din ġaritu joqgħod jiekol għandha. U kull meta kien jgħaddi minn hemm kien idur għal għandha biex jiekol hemm. U hi qalet lil żewġha Ara, jiena żgura li dan ir-raġel li jgħaddi għandna sikwit u raġel qaddis ta' Alla. Ħantellulu orfa fuq is-setaħ u inqedulu fija sodda, mejda, siġġu u imnara. U meta jgħaddi għandna ikun jista' jidħol fija. U ġurnata waħda wasal hemm u daħal fil-orfa u raqat hemm. U Eliżew qal lil Ġeħażi il-qaddej tiegħu, x'nistgħu nagħmlula lil din il-mara? U Ġeħażi wieġbu, ja ħasra m'għandix tfal u żewġa xieħ. U wieġbu sejħilha u dak sejħilha u ġiet fil-bieb. U Eliżew qalilha, bħal dan iż-żmien sena int tkun ħadden iben. Il-kelma tal-mulej. Sarna sponsorjali, it-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni.
It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni, f'kull żmien ixandar fommi il-fedeltà tiegħek, għax jien għedt tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem, b'ħasmewiet intwettaqt il-fedeltà tiegħek. Ngħidu it-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Ħin il-poplu li jaf jgħajjad bil-ferħ li jimxi mulej fid-dawl ta' wiċċek. Bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu. Ngħidu ħin il-poplu it-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għax inti il-foħrija tal-qawwa tagħhom, għal tjubitek nerfgħu rasna fil-għoli, għax il-mulej it-tarka tagħna, il-qaddis ta' Iżrael, is-sultan tagħna. Ngħidu it-tiba tal-mulej irrid. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ma tafux li aħna il-koll li tammidna fi Kristu Ġesu tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamudija, sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemmnu wkoll li għad ngħixu ma' Kristu, nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar, il-mewt m'għadix taħkem fuqu u li miet mid-darba għal dejjem għad-dnub u issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Intom ġens maħtu, saġerdozju irjali, nazzjon qaddis biex ixxandru t-tifħir ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: min iħobb lill-missieru jew l-ommu iżjed minni ma jisoqlux ikun miegħi. Min iħobb lill-ibnu jew il-bintu iżjed minni ma jisoqlux ikun tiegħi. U min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistoqlux ikun miegħi. Min isib il-ħajtu jitlifha u min jitlef ħajtu minħabba fija jsiba. Min jilqa lilkom jilqa lili u min jilqa lili ikun jilqa lil dak li batni. Min jilqa profeta xu profeta ħlas ta' profeta jieħu u min jilqa bniedem ġust ta' xu ġust ħlas ta' wieħed ġust jieħu. U kull min jagħti imqar tazza ilma friska lil xi ħadd minn dawn li żar għax hu dix-xibli tiegħu, tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Mhuwiex Vanġelu ħafif għax tgħiduli kif il-mulej qed jitlobna u jgħidilna dan il-kliem min iħobb lill-missieru jew l-ommu jew il-bintu jew il-libnu. Alla li huwa mħabba u jistedinna biex inħobbu. Imma l-mulej Ġesu qed jgħidli proprju min hu l-ewwel fil-ħajja tiegħek. Min hu l-ewwel? Ħafna drabi tafu l-min impoġġu l-ewwel? Mhux lil Alla, mhux lil martek jew il-żewġek jew il-uliedek. Imma l-biċċa l-kbira jekk toqgħodu tirriflettu ftit. L-ewwel li jsib postu f'ħajti huwa jien innifsi. L-egoiżmu tagħna.
Jekk tirriflettu ftejt, araw ħafna mill-inkwiet u l-litikar li jiġri fil-ħajja tagħna ta' kuljum, anke bejnietna, anke ġoddar. Xi kultant fuq ħaġa żgħira insignifikanti. Għaliex? Għax ir-rida li tgħaddi tiegħi ma rridx inċedi għall-ieħor, ma rridx inċedi għall-oħra. U l-Mulej Ġesu li jridna tassew inkunu mimlijin bil-paċi tiegħu, illum qiegħed iħeġġiġna biex aħna l-kol kemm aħna nagħmlu eżami tal-kuxjenza tagħna, tal-ħajja tagħna, u jiena ngħid min qed impoġġi l-ewwel f'ħajti, min għandu l-ewwel post. Qed inħalli tassew l-egoiżmu tiegħi jirbaħni. Iċ-ċavetta infatti qiegħda anke fin-nofs ta' dan il-qari, min isib ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu isiba. Xi tfisser din is-sentenza? Jiena naħseb il-mentalità tiegħi, l-egoiżmu tiegħi x'jgħidli? Aħseb għalik innifsek. Aħseb għal rasek. Tagħtix każ ħaddieħor. L-importanti huwa int. L-ewwel int, it-tieni int, it-tielet int, imbagħad jekk jibqa' xi ħaġa għall-oħrajn. Din hija l-mentalità tad-dinja. Din hija t-triq tal-egoiżmu. Il-Mulej Ġesu qed jgħidilna poġġi l-ieħor qablek u jiena tagħlek dak kollu li inti tixtieq u issib il-ħajja. Aktar ma tgeddes, aktar ma taħseb fik innifsek, mingħajr ma qed tittendi qiegħed tingħalaq f'ħofra jew f'ċella għalik waħdek. Imma meta jien niftaħ qalbi għall-oħrajn, x'qed jiġri? Ma ħadinix waħdi, qed nakwista, qed nikseb il-ħbiberija, ir-rispett, l-imħabba tal-oħrajn. Eżempju ta' dan ċawlna ċarismu il-lejla fl-ewwel qari. Din il-mara li tilqa' lill-profeta Eliżew f'dara. Imma raw kif tilqgħu. Ma tilqgħux sempliċement f'dara u tagħtih xi jiekol u tagħtih fejn jorqod. Imma tgħidu dan bniedem qaddejs, dan bniedem ta' Alla. Ejjew saħansitra nibnulu orfa, nibnulu kamra għalih. U taħseb għal kollox. Namlulu mejda, sodda, għal meta jiġi. Araw, ma ħasbitx għalija nfisha. Ħasbet għal bniedem barrani. U akkwistat il-ħajja. Quddiem id-dinja tilfet ħajjita għax qed tagħti qed tibni biċċa minn dara, mill-proprjetà tagħha qed tagħtiha l ħaddieħor. Imma mbagħad l-ewwel qari jgħidilna li ma setax ikollha tfal, Eliżew jgħidilha fi żmien sen oħra meta jien nerġa' niġi, inti tkun qed ħadda niben. U takkwista dak li qatt ma setet takkwista. Jiena tagħla żejjed. Ekk ukoll il-Mulej Ġesu eżies. Wieħed kittieb darba qal sentenza qawwija kiteb hekk. U qal kemm ġlied isir bejnietna fuq il-ħwejjeġ materjali. Jiena ngħid araw ftit kemm ġlied hawn fil-familji fuq ftit wirt. Fuq biċċa raba, fuq biċċa flett, fuq ftit flus il-bank.
x'ġara? Wieħed ma jkellimx lill-ieħor, wieħed jobgħod lill-ieħor, ngħixu dawn l-4 ijiem bir-rabja ġofina u maħniex kontenti. U dan il-kittib Paref kiteb hekk: niftħu għajnejna għax dak kollu li nakkwistaw kollu nħalluh warajna, xejn ma nieħdu warajna minn dak kollu li inti ġemmajt. Tieħu miegħek biss dak li inti tajt. Minn dak kollu li ġemmajt ma tieħu xejn. Tieħu miegħek biss dak li inti tajt. Inti minn għalik li tliftu għax tajtu imma inti gwadanjajt. U dan iseħħ minn issa stess, eżies. Nerġa' naqbad fuq il-kwistjoni tal-wirt. Aħwa kontu dejjem tiftehmu ma' xulxin. X'ġara? Xi ħadd ma jridx iċiedi. U flok minn għalina akkwistajna, żrajna l-bibeda u kissirna l-imħabba ta' bejnietna. X'akkwistajt? Tlift, mhux akkwistajt. L-istess anke bejnietna. Meta forsi anke jiġu momenti fejn illatikaw, hija xi ħaġa normali. Imma fejn insiba diffiċli biex inti titlob maħfra. Ħafna drabi taf għaliex. U tismaħħa dejn, mhux hekk ħammur inċedi għalih u ngħidlu jaħfirli. Jitlobni jew naħfirlu mena jien. Meta inti titlef lilek innifsek iċċedi għall-ieħor, int qed takkwista il-persuna l-oħra. Meta int qed iżżomm tiegħek, int qed titlef il-persuna l-oħra. U dan jiġri anke fil-ħajja tal-familja żies. Intom araw ftit, intom il-ġenituri, xi ħaġa li tagħmluha u hija sabiħa. L-tfal Alla jbierek nagħlmuhom u ninsistu magħhom, isa jekk hemm xi ħadd għidlu please. Jekk irċivejt xi ħaġa għidlu thank you. Għidlu sorry. Nagħlmuhomlhom dawn it-tliet kelmiet lill-uliedna, please, thank you u sorry. Imma mbagħad fil-familja bejnietna maħniex kapaċi nużawhom. Ejjew nitolbuh din l-għajnuna hekk il-Mulej Ġesu. Li din il-kelma tiegħu tiċċaralna fejn irridu nimxu, turina t-triq, itqawwina biex aħna nitgħallmu ninżgħu lilna nfusna u niftħu qalbna għall-oħrajn. Min jimxi warajja irid jerfa' salibu. Għax nerfa' s-salib, is-salib mhuwiex il-kastik, imma s-salib huwa turija li jiena lest li jimbati għalik huwa turija tal-imħabba tiegħi. Intom araw ftit intom il-ġenituri, nerġa' nistaqsikom. Kapaċi tgħoddu kemm il-sija għaddejtu rib is-sodda ta' għolietkom meta kienu morda? Jew min għaddej bħalissa anke kbar. Hemm fil-familji forsi persuni li qegħdin l-isptar. Kapaċi tgħoddhom dawk is-sijat li qed tgħaddi qrib is-sodda tal-marit. Kapaċi tgħoddhom dawk il-mumenti li inti blinkwiet bil-ħsieb tiegħek fuq dik il-persuna marida tagħmel il-jiela ma torqodx. Għalfejn tagħmilhom? X'inhu dak li jimbuttak biex tagħmel dawn il-ħwejjeġ? Id-dinja tgħidlek u dak itfgħu l-isptar u tagħti x'kasu jieħdu ħsiebu huma. Imma Kristu jgħidlek ħobb. Uri li inti tħobbu meta int qiegħed ma' ġenbu fis-salib tiegħu. Għalfejn nagħmlu ħafna sagrifiċċji. Is-sagrifiċċji li għamiltu għal uliedkom huma kollha turija ta' imħabba lejn uliedkom. U li nixtieq ngħidilkom eżis ġenituri,
lill-uliedkom sibu ftit momenti tal-ħin fil-ħajja tagħkom ta' kuljum u rrakkontawlhom minn xi xaddejtu, kemm iċċaħħadtu minn affarijiet għalihom għax tħobbuhom mhux għax huma s-salib għalikom. L-imħabba ma ġġalekx iġġor salib, imma l-imħabba veru iġġor is-salib b'imħabba. U li jidna żgħażagħ tagħna dawn jeħtieġu jisimgħu. Mhux ħafna drabi qed nippreżentawlhom il-ħajja ir-reali li fil-ħajja kollox hu sabiħ, m'hemmx problemi, li fil-ħajja kemm tafas buttuna u jiġi kollox, maħniex kapaċi nistennew. Li fil-ħajja trid tkun happy dejjem. Imbagħad tinqala l-ewwel problema u waqgħu f'depressjoni. Għax ma trejnajnihomx, għax ma fissirnilhomx verament xi tfisser tħobb. Li l-imħabba tidher fil-qofol tagħha fis-salib. Kif Kristu nnifsu urina l-kobor tal-imħabba tiegħu lejna meta mhux biss ġar is-salib, imma anke ġie mislub fuq is-salib. Hawnhekk Kristu qed jgħid li biss ġor salibek b'imħabba. Imbagħad ħanissallab jien għalik. Imma ġorru ingħaqad miegħi. Kun int iċ-ċenturjun tal-ieħor, kun int ix-xmun iċ-ċirinew ta' xulxejn. Ejjew nitolbuh din il-grazzja biex il-Mulej jikabbar fina dan l-ispirtu altruista. Ħalli aħna narfu wkoll inrażnu l-egoiżmu tagħna. Għax l-egoiżmu hija triq tat-telfien, it-triq tad-dalma, it-triq tas-solitudni. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Nistqarru fl-imkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn umies kont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum imweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fihom il-profeti, fi Knisja waħda, qaddisa, Kattolika, Apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal-maħfra tad-dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. It-tiba tal-Mulej magħna hija bla qies, ejja għalhekk fiduċja sħiħa inresqu it-talbit tagħna u taħutna. Nitolbuk Mulej għall-Knisja sabiex issostnija b'aktar ħaddiema lesti li jwasslu l-kelma tiegħek lil kull bniedem. Nitolbuk Mulej għall-mexxejja tad-dinja sabiex jaħdmu għal paċi dejjema fost il-bnedmin kollha. Nitolbu għal morda u għal dawk il-persuni li jduru bihom sabiex isibu fil-kelma tiegħek il-qawwa u l-faraġġ. Nitolbu għalina l-koll sabiex imqawwijin mill-kelma tiegħek narfu nerfgħu salibna kuljum u nimxu warajk. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż ta' Ummuk Marija, nitolbuk ixħet il-barka tiegħek fuq il-familji kollha tagħna,
partikolarment dawk li għaddejjin minn xi mument ta' dalma, tiħ il-qalb jew dbatija. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Alla ta' dejjem ilqa' dawn it-talbiet li qegħdin nagħmlulek u qawwina fil-mixja tagħna warajk. Inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, inti tajtna inti joġbok tħaddem fina s-sagramenti tiegħek biex jagħtuna l-frott tagħhom. Għamel li s-servizz tagħna ikun jixraq lis-sagrifiċċju li qegħdin nofrulek bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il-fuq, nizzoħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Aħna nafu li għall-kobor tal-glorja tiegħek bla qies, inti twiżel lilna bnedmin dajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dajfa tagħna. Bekk inti tagħder u tħenna għal min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristus Siedna. Għalhekk flimkien mal-anġli aħna nitolbuk ilqa' dan it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewijiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkirati.
Danu il-misteru tal-fidi kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabru l-mewtijek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħarjex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jintrit fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet ta' dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Rbina tax-xewqa. Jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok illi tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bil-mħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. It-tieba tiegħek irrid dejjem nanni, hekk edna fis-salm. Jew nużaw dawn il-mumenti biex verament nirringrazzjaw il-mulej tal-li permezz tal-kelma tiegħu huwa
ipoġġina fit-triq li fija nistgħu nsibu l-paċi. Bil-kelma tiegħu huwa joħroġna mill-egoiżmu tagħna biex hekk inħossu l-imħabba tiegħu u nkunu kapaċi inħobbu bl-istess imħabba tiegħu lil xulxin. Nitolbuk mulej li nieħdu r-ruħ bil-vittma qaddisa li joffrejnielek u li bija tqarbilna ħalli ningħaqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm bi Kristus Siedna. Nixtieq inħeġġiġkom biex għada dawk kollha li huma f'saħħithom imorru jagħtu d-demm fil-berġa tax-Xewkija. Hemm nuqqas kbir ta' demm bħalissa. Kull jum nisemgħu b'inċidenti ta' traffiku. U għalhekk inħeġġukom biex min jista' jmur jagħti d-demm jagħmel dan għada bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Sintendi tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.